Sija programm fuq ix-xandir nazzjonali Adrian Delija ma qatx lura u ħela kemm felaħ fuq il-fazzjoni kontri l-isfiduċjatu. Ftit sigħat wara li l-President ta' Malta qal li għalkemm Delija tilef il-fiduċja tal-maġġoranza tad-deputati tiegħu iżda huwa għadu kap tal-partit u allura skont il-Kostituzzjoni ibqa' kap tal-Oppożizzjoni, Delija fetaħ attakk sfrenat fuq dawk li sfiduċjawh u għalilhom jekk iridu kap tal-Oppożizzjoni li ma jkunxu, iridu jitilqu mill-Partit Nazzjonalista. Jekk iridu li jkollhom il-kap tal-Oppożizzjoni tagħhom, l-għażla tagħhom illi jitilqu mill-Partit Nazzjonalista għax huwa l-unika mod illi ikollhom kap tal-Oppożizzjoni illi mhux Adrian Delija. Adrian Delija qal li dawk li sfiduċjaw jippretendu jkunu avukati, iżda mbagħad m'għandhomx id-deċenza li jxandru isimhom bħala dawk li sfiduċjawh vot sigriet. Pretendu li jkunu l-avukati illi jxandru l-pariri tagħhom fil-beraħ, imma mbagħad ma jkollhomx id-deċenza mqar illi jagħtu isimhom fil-beraħ. B'ton niebeż Delija nnota kif m'għandhomx 17 il-deputat li sfiduċjawh, l-ewwel nett għax hemm żewġ membri fil-Parlament Ewropew u wieħed mill-membri astjena kif żvelaw News f'kumment esklusiv it-tnejn filgħodu. It-19 kienu jinkludu żewġ MPs illi allura il-vot tagħhom għandu x'aqsam f'dak illi għandu x'aqsam il-Kostituzzjoni, għax ma jgħodx. Mela 17. Illi minnhom wieħed minnhom ma votax li jisfiduċjani meta mar għand il-President minnhom ma 16. U issa aktar kmieni wara l-ofsinhar meta ħarġu stqarrija oħra m'għadhomx jgħidu li huma 17 u issa ġew il-maġġoranza. F'botta ċara lil tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Delija qal li dawk li suppost josservaw il-liġi u s-salt ta' dritt issa nfexxew f'attakk fuq il-President. Ma jistax ikun illi xi ħadd illi suppost josserva l-liġi ta' dritt, josserva s-saltna ta' dritt, jgħid illi jemmen fil-liġi u fl-istituzzjonijiet u tmur għand il-President jiddelibera u mbagħad dak illi jgħid il-President li huwa skont il-liġi, skont il-Kostituzzjoni, jekk ma jogħġbokx tattakka l-figura tal-President ta' pajjiżna. Dan ma jagħmilx ġieħ lil min jagħmlu u naħseb inkunu qed nonqsu lejn ċittadini ta' pajjiżna illi ngħaddu kliem dispreġattiv fuq il-President ta' pajjiżna. Il-kap nazzjonalista mbagħad fetħilha iżjed u akkużhom li lanqas l-istatut ma jirrispettaw. Illi forsi ma femux illi anka l-istatut tal-partit jgħid b'mod ċar illi għandu jkun il-kap tal-partit li jkun il-kap tal-Oppożizzjoni. Meta fl-Oppożizzjoni, il-kap tal-partit illi għandu jkun il-Prim Ministru meta fil-Gvern. F'dikjarazzjoni waħda wara l-oħra minn Adrian Delija lejn dawn id-deputati li sfiduċjawh akkużhom li qed jagħmlu ħsara l-Partit Nazzjonalista. Jiena naħseb illi d-deċiżjoni diġà għamlu huma, Brian, għax meta inti tagħmel aġir biss illi huwa evidenti illi wassal biex iddajjef il-lider tiegħek. Meta tagħmel aġir illi huwa evidenti illi magħmul biex jagħmel il-ħsara lill-partit tiegħek. Akkużhom ukoll brikat. U di mhijiex aċċettabbli, Brian. Mhijiex aċċettabbli li jkollok fil-partit stess min jipprova jirrekatta biex jirbaħ. Fil-programm instemed dikjarazzjoni li għamel id-deputat nazzjonalista David Take fejn sejjaħ lil Delija mostru. Wejjew magħna, inaqdu magħna biex dal-partit neħilsuh minn dan il-monstru li qed jipprova jaħkmu. Delija qal li mhux se għal livell ta' David Take u qal li dan huwa diskors ta' kattiverja. Għax illi inti tuża dak id-diskors dik il-kattiverja. Ma naħsibx illi ħannaqa għal livelli illi naħseb ma jixraqx għal min huwa fil-politika biex jaqdi u jservi. Fil-programm tkellem ukoll l-opinjonista Simon Merċieqa u fisser il-ġlied kbir fil-Partit Nazzjonalista. Għandek numru ta' deputati li jafu li jekk ħarġina l-elezzjoni fl-elezzjoni li ġejja mhux se jitilgħu u l-ħin kollu qed jagħmlu l-bsaten fir-roti kontra A, kontra B, kontra C, kontra D, kontra I biex minn għalihom iżommu d-distrett.